Minn Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista għal Ministru, Speaker u issa membru fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Ikkontesta 9 elezzjonijiet, 2 minnhom ma telax, dik tal-1971 u l-2008 fejn postu ħadu Franco De Bono. Mill-1981 il-qudiem dejjem ikkontesta fuq żewġ distretti. Matul il-ħajja politika tiegħu fil-Parlament, Luis Galea mexxa diversi ministeri, mill-Ministru tal-Politika Soċjali għal Ministru tas-Saħħa u fl-aħħar Ministru tal-Edukazzjoni. Fl-2004 kontesta l-elezzjoni għal kap nazzjonalista u tilef meta ġab biss 60 vot, riżultati li ħafna kienu ddiskrivewh bħala sorprendenti meta tqis l-eruq sodi li kellu fil-Partit Nazzjonalista u li jmorru lura għas snin 70. Fil-fatt l-ewwel kariga li kellu fil-Partit Nazzjonalista tmur lura l-1972 meta dak iż-żmien kien membru fl-Eżekuttiv. Fl-1975 sar membru tal-amministrazzjoni tal-partit u fl-1977 laħaq Segretarju Ġenerali u għadam jokkupa din il-karika fil-Partit Nazzjonalista sal-1987 biex postu mbagħad ħadu Ostingat. Il-karriera politika ta' Luis Galea kienet tinvolvi bosta disfatti wkoll. Wara li fl-2008 Luis Galea tilef postu fil-Parlament u laħaq Speaker tal-Kamra tad-Deputati, bosta fil-Partit Nazzjonalista inklusu nnifsu kienu qed jistennew li se jieħu s-siġġu tal-Presidenza bħala suċċessur ta' Edifin Akadami. Rapporti fil-medja li qatt ma kienu miċħuda saħansitra jgħidu li Lorenz Gonzi kien wiegħed din il-kariga daqstant prestiġjuża lil Luis Galea nnifsu wara l-elezzjoni. Madankollu fi żmien li kulħadd kienet jistenna li għall-leġislatura li qegħdin fiha Luis Galea jibqa' jokkupa l-kariga ta' Speaker tal-Kamra kif anki xtaq huwa stess, bħal-leħħa ta' berqa waslet l-aħbar li Gonzi nomina lil Galea biex iservi fuq il-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Fit-30 sena li għamel fil-politika l-karriera ta' Luis Galea kienet imtabna b'diversi rapporti u akkużi serji ta' korruzzjoni. L-iskandlu tal-awżiljari kien l-ewwel każ serju li involva ruħu fih. Wara l-elezzjoni tal-1987, il-Gvern kien nieda l-iskema tal-awżiljari u kien ivvota 4 miljun lira għaliha. Din l-iskema kellha titħaddem minn Luis Galea u fost l-oħrajn kienet tinvolvi kiri ta' inġenji. Fir-rapport tiegħu għas-sena 1990, l-Awditur Ġenerali kien ilmenta minn irregolaritajiet fil-kontrolli finanzjarji f'din l-iskema u minn nuqqasijiet fil-proċedura adottata fl-amministrazzjoni tal-kiri tal-inġenji. L-Awditur kien semma l-fatt li s-somma ta' 91,500 lira Maltin ma kienx tidher kif intefqet. Isegwu dawn il-fatti kienet saret talba biex dawn l-abbużi jkunu investigati mill-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni. F'dan ir-rapport li kien iffirmat minn 2 minn 3 membri kien instab li ma sar xejn ħażin, iżda f'rapport minoritarju li kien għamel il-membru ieħor tal-Kummissjoni qal li 75% tal-kuntratturi li krew l-inġenji lill-awżiljari kienu jgħixu fid-distretti elettorali ta' Luis Galea li kien responsabbli mit-tħaddim tal-istess skema. Il-kap eżekuttiv tal-ITC ta' dak iż-żmien li kien żvelant ħil minn Ministru Luis Galea fl-awżiljari spiċċa kien imġiel jirriżenja waqt il-persuna oħra li wkoll żvelat ta' abbużi fl-awżiljari safa msawwat u meddet b'telefonati anonimi li se titpoġġilu bomba wara l-bieb. Każ ieħor serju batta allegazzjonijiet kien dwar il-fondazzjoni għall-iskejjel ta' għadha fi żmien li Galea kien Ministru tal-Edukazzjoni. Min investigazzjoni li kien għamel l-Awditur Ġenerali ħareġ li f'dan il-każ 65% tal-kuntratti mogħtija b'direct order fis-snin 2002 u 2003 mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda marru għand nies li kienu ġejjin mid-distretti elettorali li jikkontesta l-istess Luis Galea. L-Awditur kien ikkonkluda wkoll li l-FTS ma taċ każ tar-regolamenti finanzjarji tal-Gvern u daret magħhom b'mod maħsub. L-Awditur kien qal li l-FTS kienet tagħti xogħlijiet f'ammonti żgħar biex ma jidhrux koroħ meta fil-fatt kienu se jiswew ħafna aktar mill-20,000 lira Maltin li jippermettu regolamenti finanzjarji tal-Gvern. Min-naħa l-oħra fost l-aktar dikjarazzjonijiet magħrufa ta' Luis Galea matul it-30 sena ta' karriera politika tiegħu hemm dik meta għajjar lil kap tal-Oppożizzjoni ta' dak iż-żmien nazzist u meta ddeskriva lil Gvern ta' Gonzi bħala Gvern smart. Luis Galea kien biħsiebu jtemm il-karriera tiegħu bħala Speaker u għalhekk kien sorpriż li l-Prim Ministru offrilu l-kariga flok Joseph Bonnici għalkemm Gonzi jgħid li kien Luis Galea li wera interess fil-kariga.